L-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia intervjena waqt point of order li qajjem id-Deputat Nazzjonalista Simon Busuttil fil-Parlament biex jirrimarkalu li m'għadux kap tal-Oppożizzjoni. Dr. Busuttil qajjem il-point of order waqt li l-Ministru Ian Borg ressaq fil-Parlament il-liġi li bija se titwaqqaf l-Aġenzija Infrastruttura Malta. Fid-diskors tiegħu, Dr. Borg fakkar fid-diskors li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fl-ewwel mass meeting tiegħu f'Settembru li għadda meta sostna li m'għandniex problema ta' ħofor fit-toroq. Kien hawn li l-eks kap tal-Oppożizzjoni staqsa lill-Ministru Borg jekk kienx qed jirreferi għalih. Aħna ma naqblux illi t-toroq huma tajbin, ma naqblux illi m'għandniex bżonn ninvestu daw 700 miljun u żgur li għandna bżonn ninvestu daw 700 miljun. Anzi nkun minn ta' qudiem ġiegħed mal-Ministru tal-Finanzi sabiex ninvestu iktar fl-infrastruttura tagħna mela jiġi Adrian Delija. Permetti li ħana x'nipponja Simon Busuttil. Ma fimx jekk jista' il-Ministru jikkjarifika, jekk hux qiegħed jirreferi għalija x'qed jgħid is-sajf fil Mhux għalik qed jirreferi. Mhux għalik. Kap tal-Oppożizzjoni. Kompli Ministru. Pronta kienet it-tweġiba tal-Ministru Borg li nnota li jifhem li l-Partit Nazzjonalista huwa immexxi minn żewġ kapijiet. Tajba di, jiena nifhem illi bħal donnu l-Onorevoli Busuttil għadu fil-kontroll tal-Partit Kompli bid-diskors. Kompli, Sur President. Nifhem illi bħal donnu għadu fil-kontroll tal-Partit Nazzjonalista u konvint minna l-oħra illi Dr. Delija qatt m'għandu ebda kontroll fil-Partit Nazzjonalista. Intant matul is-seduta il-Whip Nazzjonalista Robert Kutajjar qajjem point of order ieħor wara li oġġezzjona d-diskors tal-Ministru Borg dwar id-dikjarazzjoni tal-kap Adrian Delija meta stqar li m'għandniex problema fit-toroq f'pajjiżna. Point of order Robert Kutajjar. Jekk jogħġbu qed jikkwota l-kap tal-Oppożizzjoni f'Settembru li għadda, jekk jogħġbu ipoġġi fuq il-mejda tal-Kamra da diskors li qed jgħid li qal dal-kliem. M'għandux għalfejn. B'reazzjoni, il-Ministru Borg fakkar lil Whip Nazzjonalista fid-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni meta sostna li m'għandniex problema fit-toroq ta' pajjiżna u għalhekk skont Dr. Delija ma kienx hemm il-ħtieġa tal-investiment ta' 700 miljun li qed jagħmel il-Gvern fit-toroq Maltin. Mhux l-istess toroq irridu nsolvu, mhux nirranġaw, m'għandniex problema ta' ħofor fit-toroq.